Missirna li jinti bismi għawiti tqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li ċetint kif is-semek da fl-art. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Gloria lill-Missier, lill-Ibn, u lill-Spiritu Santo. Għaddi x-xernimend fil-Knisja mill-Sifijiet tagħna Pawlu u Mario. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għall-irwieħ tal-Purgatorju, għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Jistrieħu fis-slim. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Jistrieħu fis-slim. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Jistrieħu fis-slim. Sultana tal-Paċi. Sultana tal-Familja. Sultana tal-Rosarium Qaddis.